Bernard Grech bla pożizzjoni fuq is-servizzi tal-IVF f'pajjiżna wara li fil-passat kritika s-servizzi tal-IVF li jingħataw f'pajjiżna u kien mistoqsi minn One News dwar jekk għandux f'moħħu li jekk ikollu tmexxija tal-pajjiż fidu idaħħal servizzi bħal PGD u s-surrogacy f'Malta. Il-PGD huwa servizz tat-testjar fuq l-embrijun fi stadju bikri filwaqt li s-surrogacy tfisser li iġġor tarbija f'isem ħaddieħor. Quddiem dawn il-mistoqsijiet huwa kien evażiv u der ċar li qed idur u jilab għal ħin. Jekk tkun Prim Ministru tibdel il-liġi biex kull servizz li jingħata barra li għandu x'jaqsam ma' IVF jibda jingħata f'Malta dan jinkludi PGD u surrogacy. Ma tistax titkellem fuq is-suppożizzjoni ta' liġi li għadha m'għaddietx? Mux allura jekk hawnx ħatalla sa-servizz? L-ewwel naraw biex ikun hemm surrogacy. L-ewwel naraw jekk hux se jkun hemm il-liġi, mbagħad naraw hux se nħallsu għaliha. Madankollu l-ġurnalist innota minnu fih kif jekk ikun Prim Ministru Grech ikollu l-poter li mhux biss jalloka fondi għal servizzi eżistenti iżda li jdaħħal u jintroduċi servizzi ġodda. Iżda hawnhekk Grech ħapas lura u qal biss li l-Partit Nazzjonalista dwar dan għadu wkoll bla pożizzjoni. Inti jekk tkun Prim Ministru tista' tibda l-liġi biex iddaħħal PGD u surrogacy. Naqblu? Aħna nikkonsultaw, aħna nitkellmu u iva nkunu nistgħu nieħdu pożizzjonijiet hemmhekk ukoll.